Matul it-tieni kwart ta' din is-sena, l-inċidenti ta' traffiku komplew jiżdiedu filwaqt li l-persuni li weġġgħu naqsu meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena 2023. Dan ħareġ minn rapporti ppubblikat mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika li tarendi kont tal-inċidenti li seħħew f'Malta bejn April u Mejju ta' din is-sena. L-ammont ta' inċidenti f'dan il-perjodu kien ta' 4,436 li juri żieda ta' 4% meta kkumparat mal-istess perjodu tas-sena ta' qabel. Dawk li weġġu naqsu b'7.9% għal 409. Fost dawn kien hemm 64 sewwieq, 8 passiġġieri kif ukoll 30 persuna li kienu mixja bir-rota jew oħrajn. 65.5% tat-tiġġib kien ikkaġunat ħbit bejn vetturi. 12 ċiklist ukoll kienu involuti f'xi aċċident, bejn bab minnhom ġarbu ġieħi gravi. Sfortunatament 3 persuni mietu kawża ta' dawn l-inċidenti, 2 li kienu tisuqu u persuna li kienet miexja fit-triq. Dawn il-fatalitajiet fit-tieni kwart tal-2024 involvew żewġ sewwieqa li ħabsu ma' proprjetà u persuna li ntlaqtet minn vettura. L-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika wera li l-akbar ta' feruti mill-inċidenti ta' traffiku seħħew fil-jum tal-ġimgħa b'76 persuna, filwaqt li l-akbar ta' inċidenti seħħew fil-jum ta' tlieta b'752 każ fit-toroq ta' pajjiżna. Fost il-lokalitajiet kollha f'Birkirkara ġew irreġistrati l-ikbar ta' inċidenti b'total ta' 294 każ, segwida minn Ħalqormi b'222 każ u San Pawl il-Baħar b'218 każ. Il-lokalitajiet b'inqas inċidenti rapportati kienu San Lawrenz, Lasri u ta' Kerċem b'inqas minn 5 każi.